Is-soktat iż-żjara lill President tar-Repubblika Mary Louise Colero Preka qiegħda tagħmel fl-Alġerija. L-erba' l-President iltaqat mal-President tal-Alġerija Abdelaziz Bouteflika u l-Prim Ministru tal-Alġerija Abdelmalek Sellal fejn kienu diskussi r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Din iż-żjara li ssegwi dik tal-Prim Ministru f'Novembru li għadda għandha lan li ssaħħaħ ir-rabtiet diplomatiċi filwaqt li tesplora possibiltajiet kummerċjali bejn iż-żewġ naħat. Tant li parti mid-delegazzjoni tal-President hemm mhux biss ministri iżda wkoll nies mill-qasam tan-negozju. Dan għax il-Maltin jistgħu jsibu opportunitajiet ġodda ta' kif jidħlu fis-suq Afrikan anke fid-dawl ta' dak li ġara fil-Libja. Il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona żied li hemm diversi dimensjonijiet kif dan jista' jsir. Ovvjament Malta toffri l-nifisha bħala lok fejn l-investiment Alġerini li jkun jixtieq jidħol fl-Ewropa juża lil Malta bħala pjattaforma, minnaħa l-oħra għandek il-fatt illi hemm diversi investituri Maltin illi jixtiequ jużaw pajjiż fl-Afrika ta' fuq biex jidħlu fl-Afrika u allura l-Alġerija hija waħda minn dawk il-gateways illi tista' tiġi użata b'mod pożittiv u profittabbli għall-investituri Maltin. Il-Ministru George Vella qal li żjara tal-President tar-Repubblika tikkonferma r-rabtiet tajba li jista' jkun hemm bejn iż-żewġ pajjiżi. Bidru li għandhom ħafna bżonnijiet, l-ħal ikonna hawnhekk u anke issa kemm għadda kemm spiċċajna minn dibattitu diskussjoni mal-Prim Ministru indika ċaru ton x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom, għandhom bżonn min jgħinhom f'dik li hija l-industrija tal-bini, għandhom bżonn jgħinhom management tal-lukandi, għandhom fl-ICT, turiżmu, ġifieri hemm ħafna oqsma fejn il-Maltin bl-esperjenzi tagħhom u huma jħarsu lejna ħafna il-fuq, jarawna b'rispett kbir u jafu li għandna nies li huma kapaċi li jagħmluhom. Il-viżita tal-Prim Ministru l-aħħar darba tal-President id-darba naħseb illi konsolidat dan il-rieda li hemm żewġ pajjiżi. Intant il-President tar-Repubblika kellha wkoll laqgħa mal-Speaker tal-Assembleja Nazzjonali tal-Poplu fl-Alġerija Mohammed Larbi Ould Khelifa.